Ejja nipproteġu dak li diġà ksibna. Dan kien l-appell tal-Prim Ministru Robert Abela għal kull min għadu ma ħax il-vaċċin kontra l-coronavirus. F'intervista fuq One Radio il-ħadd filgħodu, il-Prim Ministru nnota kif il-programm b'saħħtu ta' vaċċinazzjoni f'pajjiżna kien fost il-fatturi li waslu biex il-Fond Monetarju Internazzjonali jirrevedi l fuq id-bassir ekonomiku għal pajjiżna. Huwa spjega kif bħalissa t-tilqim qed jipproteġi s-suċċessi li bħala nazzjon ksibna fil-pandemija. Kif ħafna jafu bħalissa għandna attività tajba għaddejja, ristoranti miftuħin, taħriġ sportik li kompla, attivitajiet kulturali u artistiċi li reġgħu bdew bil-mod u postijiet ta' xogħol li għaddejjin bis-saħħa. Ejja nħallu dan kollu għaddej u nagħmlu l-passi li jmiss. Iżda biex nagħmlu hekk irridu nżommu il-programm ta' vaċċinazzjoni għaddej b'saħħtu u ma nistgħux inserħu rasna sakemm ma jkollniex jekk jista' jkun lil kulħadd ivvaċċinat. Dr. Abela fakkar fil-previżjonijiet tal-bidu tal-pandemija li mal-50,000 persuna kellhom jitilfu l-impjieg. Madankollu sa nofs Lulju kien hemm biss 1600 persuna fuq ir-reġistru. Dan huwa l-inqas numru ta' nies jirreġistraw għax-xogħol fl-istorja. Il-Prim Ministru fakkar kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien iqis l-għajnuna fi żmien il-pandemija bħala dberbiq tal-flus. Dwar il-minoranza li ma tridx tieħu l-vaċċin, il-Prim Ministru qal li fil-waqt li l-pajjiż ma jistax iġiegħel lin nies jieħduh bil-fors, pajjiżna se jibqa' jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa biex iżomm lil Maltin u lil Lawċin siguri. Intant, jumejn wara l-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista, il-mexxej tal-partit innota kif din urid biċ-ċar li dan huwa partit tan-nies li jagħmel il-politika għan-nies. Din kienet konferenza li ma ġietx mill-imkien imma li imbniet fuq l-idea tan-nies bil-proġett tal-Mittidea li tant kelli ċans li nitkellem dwaru riċentement u dan proġett li tant għandi għal qalbi li ikompli jagħtina skop fejn nitkellmu fuq il-futur, fuq dak li rridu għal pajjiżna. F'ġimgħa li matula ġew inawgurati żewġ proġetti kbar, dak tal-Promenade ta' Marsal Forn u tal-Iskola tal-Arti, il-Prim Ministru qal li bil-proġett ta' Marsal Forn il-Promenade reġa' nagħta lura għad-gawdija tal-poplu. Fil-waqt li bil-proġett tal-Iskola tal-Arti, il-Gvern ta' sinjal ċar li l-arti hija waħda mill-oqsma fejn irid jinvesti aktar. Il-Prim Ministru assigura li l-Gvern ser ikompli jisma' l-prijoritajiet tan-nies biex b'investimenti differenti tingħata l-opportunità biex kulħadd iwettaq l-aspirazzjonijiet tiegħu. Aħħar mill-aħħar kulħadd għandu it-talenti tiegħu, l-aspirazzjonijiet tiegħu, il-passatempi tiegħu, il-ħolm tiegħu. U aħna bħala gvern irridu nibqgħu naħdmu b'mod li filwaqt li nżommu b'saħħitha il-bażi ekonomika u soċjali tal-pajjiż nifirxu il-ħidma u l-investimenti tagħna b'mod li f'dan il-pajjiż kulħadd ikollu l-opportunità li jimxi l qudiem fejn irid u kemm irid.